Se jibda l-proċess ta' trasformazzjoni tad-dar tal-anzjani f'Bormla wara li tlesta l-proċess kollu tat-tenders. Dan tħabbar mill-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela permezz tal-midja soċjali tiegħu. Mibnija 25 sen ilu għal diversi snin kien hemm ilmenti dwar l-istat tal-istruttura tagħha fosthom konkos ta' kwalità inferjuri meta nbniet li ħoloq perikli serji u ħafna noqqasijiet oħrajn. Sentejn ilu kienet ittieħdet id-deċiżjoni li l-anzjani li kienu qed jgħixu fid-dar jiġu relokati fid-djar oħrajn fejn xtaqu huma għas-sigurtà tagħhom. Fi frar tas-sena l-oħra, il-Prim Ministru Robert Bela kien ħabbar li se joħroġ it-tender għal din id-dar tal-anzjani biex terġa' tinbena mill-ġdid u issa dan il-proċess hu konkluż. Fil-Parlament is-sena l-oħra wkoll il-Ministru għas-Saħħa kien ħabbar li meta titlesta id-dar il-ġdida se tkun tal-ogħla livell għar-residenti tal-Kottonera u se tkun tista' takkomoda mal-110 persuna. Dwar dan il-għan ħadna l-kummenti tal-Ministru Joe Etienne Bela li spjeganna kif it-tenders jibbażaw fuq 4 pilastri mid-diżinn għall-bini mill-operat għall-manteniment u fakkar kif dan il-proġett u għeda li se ssir realtà. Aħna għalina dejjem xtaqna li l-Bormliżi, l-anzjani Bormliżi ikollhom dar li tixraqilhom, dar moderna, bl-aħħar tagħmir, hekk wedna sentejn ilu attakkawna li ħanibnu lukanda flok dak is-sit ma il-fatti kienu mod ieħor kif wedna qed inwettqu inħares il-qudiem biex dan il-proġett jifruixxi. One News ukoll tkellem mas-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Anzjanità Attiva Malcolm Paula Ġużgalja fejn qal li issa li tlesta l-proċess tat-tender li kien jinvolvi ħafna xogħol il-pass li misqu li din id-dar tal-anzjani tinbidel f'dar ta' kwalità. Ħanaraw li din id-dar tal-anzjani tinbidel kompletament f'dar mill-aqwa, f'dar state of the art għall-anzjani tagħna. Fil-fatt l-anzjani ta' dik in-naħa ta' dik iż-żona, speċjalment iż-żona tal-Kottonera, qegħdin jixtiequ ħafna jistennew biħġarhom u hekk ħanamlu. Sa dan it-tant kemm il-Ministru Bela kif ukoll is-Segretarju Parlamentari Ġużgalja saħħu li qed issir ħidma kontinwa biex jinħareġ it-tender tad-dar tal-anzjani tal-Imsida biex l-anzjani ta' dik il-lokalità igawdu minn servizz u faċilitajiet innovattivi. Inħarsu l-qudiem issa għal proġett tad-dar tal-anzjani tal-Imsida wkoll. Nerġgħu naraw aħna li fil-fatt nibqgħu nagħtu l-aqwa servizzi lill-anzjani tagħna qiegħed nafas ħafna wkoll sabiex issa wkoll jiġi aġġudikat it-tender tad-dar tal-anzjani tal-Imsida